Il-pulizija arrestaw żewġ passiġġieri minn erba' li kmieni l-erba' wara nofsinhar qabżu minn fuq ajruplan li kien għadu kif niżel b'emerġenza medika fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Wara nofsinhar titjira ta' Turkish Airlines 619 li kienet qed ittir minn Istanbul għal Marrakesh talbet li tagħmel inżul ta' emerġenza medika fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li passiġġier Marokkin ilmenta li għandu bżonn għajnuna assistenza medika. Waqt li l-ajruplan kien fuq ir-runway fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, xi passiġġieri taw is-salt u ħarbu. Minnu fih skattati tfittxija għalihom kemm mill-uffiċjali tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta, mill-Pulizija u mill-Forzi Armati ta' Malta fl-ajruport u fil-madwar. Tnejn mill-passiġġieri ġew arrestati ftit tal-ħin wara. Jirriżulta li huma rnexxilhom jaħarbu waqt li kienet għaddejja l-proċedura biex tinstab il-bagalja tal-Marokkin li qal li ma kienx qed iħossu f'siktu. TVM News huwa infurmat li l-passiġġieri fetħu l-bib ta' wara u qabżu minn fuq l-ajruplan minn għoli ta' madwar solar peress li ma kienx hemm it-taraġġ li minnu jinżlu l-passiġġieri u ħarbu mill-parti fejn għaddej xi xogħol ta' kostruzzjoni fl-ajruport. Is-sit elettroniku tvmnews.mt li ħareġ l-ewwel bl-aħbar żvela wkoll li l-passiġġier Marokkin li ilmenta minn emerġenza medika jtieħed l-isptar Mater Dei u qed jinżamm taħt arrest. Il-Pulizija ġiet infurmata bil-każ għal ħabta ta' satejn sin kwart. Kelliem mal-Pulizija qal li l-Forzi Armati ta' Malta ma ġewx mitluba biex jassistu waqt l-inżul ta' emerġenza. Sorsi qalu lil TVM News li kaptan ta' ajruplan tal-linja tal-ajru EasyJet li dak il-ħin kien taxiing fuq ir-runway għamel kuntatt mat-torri tal-kontroll li ranis jiġru fuq ir-runway ewlieni tal-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Sal-erba ta' wara nofsinhar l-ajruplan li oriġinarjament telaq minn Istanbul kien kompla fi triqtu lejn id-destinazzjoni finali tiegħu, Marrakesh fil-Marokk.